Madwar 120 rappreżentant minn għaqdiet mhux governattivi inġabru fil-Palazz tal-President f'San Anton fejn ingħataw dettalji dwar il-ftuħ tal-applikazzjonijiet tal-ewwel sejħa tal-Fond tal-Għaqdiet Volontarji. Hemm 900,000 euro x'jitqasmu, 700,000 euro għal ħidma soċjali u 200,000 euro għal proġetti infrastrutturali. Ammont li bis-saħħa tal-ġenerożità li wara l-poplu fl-Istrina ser jagħmel il-ħidma ta' bosta għaqdiet volontarji aktar effettiva. Il-priorità ser tkun fuq proġetti li jikkonċernaw it-tfal, ix-xogħol, żgħażagħ b'vizzi, saħħa, faqar, diżabilità, proġetti ta' dijalogu u l-ekoloġija. Il-kap tal-Bord tal-Evalwazzjoni il-Professur Carmelo Borch spjega kif biex dawn il-prioritajiet jintlaħqu saru kriterji ġodda bil-ħsieb li jixprunaw ħidma konġunta u effettiva fost organizzazzjonijiet li għandhom interess komuni. Fost il-kriterji li hemm huwa propju l-abilità li għaqda volontarja jkollha biex tamministra il-fond, amministrazzjoni sindendi regolari kif ukoll amministrazzjoni finanzjarja. Kriterju importanti ieħor huwa propju l-kapaċità li għaqda għandha biex taħdem ma' ħadd ieħor. Se nagħtu punti żejda u wkoll flus żejda għal min jixtieq u jrid u għandu l-volja li jaħdem ma' ħadd ieħor. Kriterju ieħor importanti huwa s-sostenibilità tal-proġett. Il-Bord tal-Evalwazzjoni se jkun qed janalizza kull proġett u applikazzjoni mresqa, dan filwaqt li tkun assigurata it-trasparenza u l-kontabilità fit-tqassim tal-fondi. L-organizzazzjonijiet għandhom ċans sal-10 ta' April sabiex jissottomettu l-applikazzjoni. Il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca irrimarkat li lan tal-Fond tal-Għaqdiet Volontarji huwa li tiżdied il-kwalità fis-servizzi li l-organizzazzjonijiet jagħtu lis-soċjetà Maltija. Fil-waqt li saħqet fuq il-bżonn ta' ħidma konġunta fost l-organizzazzjonijiet, il-President għamlet referenza għal proċess li għaddej sabiex il-Malta Community Chest Fund tinbidel f'fondazzjoni. Pass li ser iwassal biex kull solt miġbur jagħti valur akbar lis-soċjetà.